Inselmilkom u nistedinkom għal 137 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan l-14 il-ħadd ta' matul is-sena fl-ewwel qari sejrin nisimgħu kelma tal-profeta Zakkarija li mbagħad nisimgħuha nhar ħadd il-palm li jiftaħ iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza. Il-profeta Zakkarija jimmaġina jara biex ngħidlek viżjoni tal-Messija dieħel Ġerusalem, riekeb fuq felu ta' ħmara, Messija umli u ġwejjed. U forsi din il-kelma tal-profeta tiġi riflessa fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu. San Mattew ifakkarna fil-ferħ ta' Ġesu li jfaħħar lill-missier li jarraf lilu nnifsu lil dawk li huma ċkejknin u mhux lil dawk li huma supervi u jaħsbu li huma orrief. Imma mbagħad Ġesu jgħid kelma sabiħa immens, hija dik l-istedina li jagħmlilna kontinwament ejjew għandi intom li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena inserraħkom ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. U jżid Ġesu, kif sejrin nisimgħu, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Xi ġmiel. Ġesu jagħmlilna din l-istedina f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna. U forsi b'mod partikolari mhux biss fil-mumenti sbieħ ta' ferħ u ta' slim u għena tal-qalb, ma b'mod partikolari dawk iċ-ċirkustanzi li spiss taqluna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Il-Messija umli u ġwejjed ta' qalb ħelwa u umli jistedinna immorru għandu. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif, kelma qawwija li biha Ġesu jfakkarna illi anki f'dawn iċ-ċirkustanzi jibsa u marbut magħna, jimxi magħna, il-madmat tagħna jaqqadna flimkien, daqskemm inġor jien daqshekk iġorru u forsi ftit aktar. Jimxi magħna f'dawn iċ-ċirkustanzi xi kultant imwera tal-ħajja tagħna. Hija wegħda oħra li l-mulej Ġesu qed jagħmlilna. Immorru għandu biex hu jibqa' magħna f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna. Jalla nagħmluh u jalla nitalmu minnu li huwa ta' qalb ħelwa u umli u li fih il-qalb tagħna tistrieħ. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.